Fl-ewwel 9 xhur tal-2013 in-numru ta' nies li żaru lil Għawdex żdied b'6.1% meta mqabbel mal-ewwel 9 xhur tas-sena ta' qabel. Żdied ukoll in-numru tal-jieli b'9% fuq l-istess perjodu. Ix-xahar ta' Settembru ra żieda ta' 13.3% ta' nies li żaru lil Għawdex li tfisser rata ogħla mir-rata li ġiet reġistrata fuq livell nazzjonali. Naħseb illi dan jtik sens ta' sodisfazzjon meta tara dawn il-figuri li tara sew it-turiżmu intern kif ukoll it-turiżmu barrani fil-Gżira u ċejżiet. Jiena rrid ngħid grazzi prożett tassew lill-stakeholders kollha. Dawn iż-żidiet li ġew reġistrati fl-aħħar xhur ma kinux kombinazzjoni qal il-Ministru Anton Refalo u qal li dawn ir-riżultati kienu l-frott ta' ħidma bla waqfien bejn il-Gvern u l-operaturi. Naħseb dawn il-figuri juru illi x-xogħol illi għamilna u l-pjanar tagħna qiegħed jagħti l-frott tiegħu. Dawn iċ-ċifri se jgħinu sabiex din l-industrija tant importanti għal Għawdex terġa' tieħu nnifs għal Anton Refalo. Iż-żieda fin-numri qal il-Ministru Refalo ser jissarraf fi żjed ħolqien ta' xogħol f'Għawdex.